Qed ikun irrappurtat li tifel twilet l-isptar Mater Dei il-ħadd filgħaxija wara li sigħat qabel ajruplan tal-linja tal-ajru Turkish Airlines tniżżel Malta b'urġenza minħabba li l-omm kienet se twellet. It-titjira telqet mit-Turkija u kienet destinata lejn il-Mali. One News tkellem mal-Inġinier Kenneth Kirkop, kap eżekuttiv tas-Servizzi tat-Traffiku tal-Ajru f'Malta, li qal kif it-talba għall-għajnuna f'dan il-każ daħlet ftit qabel is-sitta tal-ħadd filgħaxija. Aw spjegalna d-differenza bejn li ajruplan fl-ispazju tal-ajru Malti jitlob għal inżul ta' emerġenza jew għal inżul ta' urġenza, kif kien il-każ ta' titjira li fuqha kien hemm l-omm illi weldet Malta il-ħadd. Il-bdot jgħid lill-controller, lill-kontrollur, jgħidlu isma' jien għandi sitwazzjoni jew ta' Mayday hija emerġenza. Ħafna drabi dik tfisser li jew l-ajruplan qiegħed f'periklu jew inkella hemm periklu għal xi ħadd fuq l-ajruplan, periklu imminenti. Jew inkella pen, jiġifieri m'hemmx emerġenza, tista' tgħid hemm emerġenza medika, ma fil-qasam tal-avjazzjoni dik mhux emerġenza, dik hija urġenza biss. Min hemm, spjega l-inġinier, jiskatta proċess stabbilit skont it-talba li jkun għamel il-bdot. Fil-każ ta' inżul ta' urġenza tal-ħadd, intalbet biss għajnuna biex il-mara tittieħed l-isptar għal kura xierqa. Però b'differenza għall-emerġenza, la insejħu tal-fire ma nagħmlu xejn minn dan, it's a normal landing, bid-differenza li jekk kellek ajruplan ieħor li kien ħajinżel f'dak il-mument jew kien ħajitlaq, jitwaqqaf jew jingħata xi direzzjoni oħra biex l-ajruplan li ddikjara l-pen ikun jista' jinżel kemm jista' jkun bħal. L-Inġinier Kirkop spjegalna wkoll li talba għal inżul ta' urġenza f'Malta hija pjuttost xi ħaġa rari u t-talba għal Mayday hija aktar frekwenti. Min-naħa ta' emerġenza għalkemm tinstem iktar tal-biża', fil-verità jkun iktar frekwenti, ma dan ma jfissirx li meta ngħidu emerġenza isma' ajruplan ħajkkrexxa. Da jista' sempliċiment ajruplan li qiegħed fl-ispazju tal-ajru tagħna jkun hemm xi ħaġa teknika li l-bdot mhux komdu biha u għaldaqstant iħoss li huwa aktar sikur li jinżel biex ikun hemm tingħata l-attenzjoni lejn dak l-ajruplan. Hemmhekk ġieli jkollna darbtejn f'sena ma dejjem ivarja minn sena għall oħra. Skont is-sitwazzjoni l-ajruplan bil-bqija tal-passiġġieri abbord jinżamm l-art sakemm ikun sikur biżżejjed biex ikompli triqtu għad-destinazzjoni tiegħu. F'każ ta' nżul ta' emerġenza kkawża ta' xi problema teknika, l-ajruplan kapaċi jinżamm Malta għal jiem sħaħ. L-Inġinier Kirkop temm jispjegalna wkoll li xogħol il-kontrollur f'dawn is-sitwazzjonijiet ikun komplut biss malli l-ajruplan jitfil magni tiegħu kompletament.